Il-Partit Laburista ppreżenta mit-idea f'forma ta' abbozz ibbażat fuq il-ħidma ta' 10 policy fora. Dan l-abbozz ġie diskuss, emendat u approvat mill-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit biex issa se jiskatta proċess b'numru ta' laqgħat interni bejn id-delegati, diskussjoni mal-korpi kostitwiti u anke konsultazzjoni pubblika. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Dr. Robert Abela stqarr kif dawn huma mit-idea li jimbtu mill-prinċipji fundamentali tal-Partit Laburista u jżommu l-aġġ tar-riformi li kellhom misserijietna. Dr. Abela tkellem dwar it-tliet prinċipji li jsawru lill-Partit Laburista ix-xogħol, l-għaqal u tqassim minn daqs tal-ġid. Lura l-Jannar tal-2020 meta nħtart mexxej tal-Partit Laburista kien hemm min qalli u kienu diversi Robert, hemm affarijiet li setgħu saru aħjar u tajjeb li dawk jinbidlu. Iżda iċċaqlaqx l-mijiet, l-oppożizzjoni hija dgħajfa u m'għandniex għalfejn nieħdu riskji żejda. U tweġiba tiegħi dakinhar kienet ċara kristall. Kull meta il-Partit Laburista beża mill-bidla, tilef. U jien qed hawn biex dan il-partit jibqa' jirbaħ ħalli jkun jista' jtejjeb il-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin. U tkellem ukoll dwar diversi sfidi li jinbidlu ma' żminijiet, iżda l-Partit Laburista għandu l-kredenzjali kollha biex jindirizza l-isfidi u jibdilhom f'opportunitajiet. F'dinja li tinbidel kuljum hija realtà li l-isfidi kontinwament jiċċaqalqu. Iżda li hu żgur hu li dan il-partit huwa dak li għandu l-kredenzjali biex l-isfidi jaqlibhom f'opportunitajiet. Għalhekk, fi żmien li ġej irridu nużawh biex insaħħu dawk il-proġetti li bdejna u li qed nimplementaw b'ritmu tant maġġel. Il-Prim Ministru qal li llum il-Partit Laburista qed ikompli jipproponi iżjed riformi ma' dawk li saru fl-aħħar snin. Il-mittidejja għalhekk huma proċess, kontinwazzjoni ta' proċess ta' tisħiħ. Tisħiħ li ser iwassalna flimkien għal aktar kisbiet. Mhux biss għall-Partit Laburista, iżda kisbiet fl-interess ta' pajjiżna, fl-interess tan-negozji tagħna, fl-interess tal-familji tagħna. Nirringrazzjakom. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef stqarr li dan huwa biss il-bidu ta' diskussjonijiet li hemm bżonn u l-Partit Laburista qed iħares lejn il-futur ta' dan il-pajjiż b'aġenda riformista qawwija. Id-dokument tal-mit-idea jinsab fuq is-sit tal-Partit Laburista biex anke l-pubbliku jkun jista' jarah u jieħu sehem fid-diskussjoni.